5 persuni temmew b'suċċess programm ta' 14 xahar ta' riabilitazzjoni mid-droga, programm li sar fil-komunità Santa Marija immexxija mis-Settqa. Dawn il-5 persuni ġew rikonoxxuti f'ċerimonja ta' gradwazzjoni li saret fil-Jum Dinji kontra l-abbuż mid-droga u traffikar ta' droga, preseduta mill-President ta' Malta George Vella. Fid-diskors tal-okkażjoni il-President qal li issa li temmew il-vjaġġ tagħhom ta' riabilitazzjoni għal dawn l-individwi se jibda vjaġġ ieħor barra u għalhekk ħeġġiġhom biex huma jżommu f'moħħhom id-batija li huma għaddew minnha sabiex waslu sawn u jħallu għatejnhom biex huma jilħqu dak li jixtiequ. Il-President Vella qal li s-soċjetà trid turi iżjed empatija u trid tapprezza li l-ħajja toffri sfidi lil kulħadd u stqar li soċjetà li taf tagħder u tħenn hija tassew il-pedament ta' kull suċċess li pajjiż jista' jekseb. Dan meta għamel referenza l istrutturi leġislattivi u amministrattivi li jgħinu sabiex jinxteret l-għarfien dwar id-dipendenzi u kif persuna fil-bżonn tikseb l-għajnuna f'qasir żmien. Fil-waqt li sellem lill-Aġenzija Settqa u l-professjonisti kollha li jaħdmu fil-Komunità Santa Marija, il-President George Vella nota li dan il-programm jibqa' joffri kura u appoġġ lil gradwati anke meta jtemmu b'suċċess il-programm ta' riabilitazzjoni. Il-President George Vella feraħ lil dawn il-5 persuni għal kuraġġ, ir-reżiljenza u s-suċċess li huma wrew sabiex għamlu dan il-pass il qudiem biex huma jelbu il-vizzju ta' droga.